Malta. Għadaw kolla li t-seguna mill-YouTube, għaqbat il-Bibja fidejk mijaj, għalli nejdu talba fl-imkien. Kullħat jgħidin il-kelma talla, ja kelma qaddisa, ja kelma ħajja, ja kelma eterna. Jina les nirċievi il-kelma tal-mulej. U għattu għattiktar, ma nerġa' nkun l-istess iktar, niddikjara li jina għandi dak li l-Bibja tajt li jina għandi, jien kapaċi għal dak li l-Bibja tajt li jien kapaċi, u jien dak li l-Bibja tajt li jien. Grazzi mulej qaddis, fisem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktib ta' Galatin, malajr. L-lum għandi kelma ta' kuraġġ għalikom. Għandi kelma li ħassaħħakom fil-fidi. U ħassajt li fl-ispirtu tiegħi anka minħabba iż-żmien li ninsabu fih aħna bħala poplu River of Love, u anka minħabba żmien li aħna resqin lejn l-aħħar ta' din is-sena kalendarja. Halleluja. Il-ktib ta' Galatin, kapitlu 6. In the meantime, jekk hawn xi ħadd li jiġi ftit ilu, please infakkarkom bit-full mobile. Halleluja. Galatin kapitlu 6. Għal dawk li intom ma kontux hawnhekk fuq il-messaġġi li tkellimt fuqhom, daw l-aħħar xi xahar u nofs tkellimt fuq tema ta' sensiela ta' tagħlim fuq ħlisna mid-deni, illum mhux ħankompli fuq hekk, però fit-29 ta' dan ix-xahar jekk Alla jrid ikun il-ħadd ħanamel messaġġ li ħafna minnkom li kontu hawnhekk is-sibt għattuli verament miskom. Kien il-sibt tas-sibt li għadda. Tas-sibt li għadda? Iva, tas-sibt li għadda. Is-sibt li għadda tkellim fuq messaġġ kif l-ispirti jidħlu permezz ta' trauma fil-ħajja. U kien hemm nies li anke nħelsu. Infatti dan spiss aħna naraw nies inħelsu hawnhekk kważi kull service nista' ngħidlek. Imma bl-Ingliż ma miltux u għalhekk jekk inti jew tixtieq terġa' tisimgħu number 1 qatt ma ħajrġa' jkun l-istess. Jew inkella ma smajtux assolutament, inħeġġiġkom biex jekk Alla jrid fit-29 ta' da tkunu għas-service tal-ħadd filgħodu għax ħa nitkellem fuq dak. Kif l-għadu jidħol fil-ħajja tiegħek minn traumi. Meta bniedem jgħaddi minn trauma, dik qed ngħidilkom minn issa biex intom tippreparawhom forsi tafu nies li għaddew minn trauma, forsi tafu jew inti stess għaddejt minn xi trauma u l-għadu baqa' joppressak u ma tistax tieħu ruħ minn dak Allaw. U għalhekk apparti li nħeġġek biex tmur tisma' l-messaġġ ta' nhar is-sibt li għadda fuq online u grazzi mulej kellna għawwa tal-preżenza tal-Alla glorjuża hawnhekk, però nħeġġiġkom jekk ma smajtuhx jew terġa' tisimgħu kun hawnhekk nhar il-ħadd fid-29 ta' filgħodu, fid-29 ta' Diċembru fl-10 ta' filgħodu. Fi ktib ta' Galatin kapitlu 6 vers 9. Tistgħu taqrawha miegħi? Ma nejjew qatt nagħmlu l-ġid. Għax jekk ma naqtawx qalbna naħsdu fi żmienu. Let us not grow, bl-Ingliż jgħidlek let us not grow weary in doing good or in doing well or in well doing. Let us not give up, let us not be discouraged. For in due time, you will reap. In due time, you will reap. Hallelujah. ħafna minna illum il-ġurnata għalikom għandkom ħsibijiet taħsbu hekk. Is-sena kważi għaddiet u għadni ma rajtx il-fejqan. Is-sena għaddiet u għadni ma rajtx il-weda Alla isseħħ fil-ħajja tiegħi. Is-sena kważi għaddiet u għadni ma rajtx dak li qed titlob mill-mulej. U l-mulej qed jgħidlek illum binti ibni taqtax qalbek. It is not over yet. Għadu mhuwiex it-tmiem yet. U mhux qed nirreferi għal 30 ta' Diċembru. Qed nirreferi li Alla qed jaħdem għalik wara l-kwinti. Alla qed jaħdem għalik wara l-kwinti. Il-mulej qed jaħdem anke meta m'intix tara x'inhu għaddej. U għalhekk aħna fl-Iskrittura tgħidilna fil-ktieb ta' 2 Korintin kapitlu 5
vers nżejt li ma vers eżatt ma fejtejtek kara. Aħna ma nimxux b'dak li naraw, imma aħna nimxu bil-fidi. We are not moved, do not walk according to what we see, but we walk by what we believe. Aħna ma nimxux fuq dak li naraw jew fuq dak li nħossu, imma aħna nimxu fuq dak li nemnu. Halleluja! Importanti aħwa. Morru fil-ktib ta' Romani, kapitlu 4. Romani 4. Alla xorta waħda qiegħed jaħdem anke jekk inti m'intix tarah. Anke jekk inti taħseb li Alla nesik. Kemm minnkom ġieli jekk mhux dan l-aħħar stess, jekk mhux din il-ġimgħa stess, jekk mhux illum stess, tgħid imma inti nsejtni għaw xi ħadd saqsalla l-mistoqsijiet. Mela inti nsejtni. Għandna tnejn min-nies li kienu onesti. Il-qbija ġieli ħsibta dik. Mela fejn inti li inti nsejtni. Inni nitolbok, inni nistenna. Alla ma nesikx. Infatti dal-messaġġ huwa propju fek. Għax minn flok komplejt bis-sensiela ta' talim li jiena bdejt madwar xi sena u nofs, xi xahar u nofsilu, il-mulej poġġieli f'qalbi biex nagħti lilkom il-poplu tiegħu kelma ta' kuraġġ. Alla ma nesikx. U għajt il-poplu tiegħi li jiena qed naħdem anke meta ibni u anke meta binti mhux qed jinduna li qed naħdem għalih. Halleluja. Glorja lil mulej. Xogħli u xogħolok huwa aħna li nkomplu nimxu bil-fidi. Issa saħwa semgħuni sewwa. Isimgħuni naqa' sewwa. Issa dak li ħanejt forsi jinstema' naqa' bażiku u għalkemm xi kultant għandna bżonn nerġgħu lura lejn il-basics. Però jiena u inti insalvaw bil-fidi. Nidħlu fis-saltna bil-fidi. Noperaw fis-saltna bil-fidi. Meta aħna niffaċċjaw il-ġganti fil-ħajja tagħna, niffaċċjawhom bil-fidi. Meta aħna jkun hemm marda u nelbuha bil-fidi. Meta jkun hemm challenge u sfida tal-finanzi tagħna, aħna niffaċċjawha bil-fidi. Jiena u inti għada pitada ħatinqata sentenza fuq ħajtek. U inti titmut bil-fidi u ħatidħol fil-glorja bil-fidi. Jiena u inti irridu nibqgħu mimlija fidi sal-aħħar. Importanti din. Għax ħafna forsi jibdew bil-fidi. Imma mbagħad jerġgħu jibdew jħarsu lejn il-mewġ. Jibdew jħarsu lejn ċirkustanzi. Jibdew jħarsu lejn it-temp. Jibdew jħarsu lejn il-gvern. Jibdew jħarsu lejn il-bank. Jibdew jħarsu lejn il-kontijiet. Jiena u inti rridu nibgħu nħarsu lejn il-wedit. Xwedni l-mulej. Xwedni l-mulej. Ejt il-dak taħdek, xwedek il-mulej. Ejt il-dak taħdek, jgħidu dak li wedek il-mulej. ħajseħħu jsir fil-ħajja tiegħek. Dak li wedek il-mulej ħajseħħu jsir fil-ħajja tiegħek. Erġa' għajdilu dak li wedek il-mulej ħajseħħu jsir fil-ħajja tiegħek. Alla qiegħed jaħdem għalik anke meta int m'inti tara xejn. Alla qiegħed jaħdem għalik anke meta inti m'inti tħoss xejn. Anzi, Alla qiegħed jaħdem għalik meta inti tara kollox l-oppost. Alla jaħdem għalik anke meta int riqet. Alla jaħdem għalik meta inti għaddej mill-biża'. Alla jaħdem għalik meta int qabli waħħalt fih. Alla xorta jaħdem għalik. Għax hekk hemm xi ħaġa li żgur Alla ma jistax ma jkunx huwa dubjuż jew beżan. Alla dejjem jopera bil-fidi. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek fil-Ktieb tal-Lut kapitlu 11, vers 6, tgħidlek ma tistax toġob il-Alla mingħajr fidi. Jiena u inti il-fidi mhix ta' staġun, mhix ta' ġimgħa u laqqas meta niġi s-service. Il-fidi hija ħajtek. Jiena u inti il-fidi hija ħajti. Il-fidi hija ħajtek. Il-fidi hija ħajtek. Jiena u inti aħna msejħin għal ħajja ta' fidi, mhux għal staġun ta' fidi. Jiena u inti msejħin għal
jum wara jum mixja ta' fidi. Nemmen jekk ma narax, nemmen jekk ma nħoss, nemmen xorta waħda x'qal il-mulej jekk kollox jidher ġej kontrija. Eżiż aħwa, Alla wedek li dak li inti temmen ħajseħħu jsir, ma qallekx li bil-fors ħajsir l-għada jew sada fil-ħodu. Pero minn għada fil-ħodu inti titqum tfaħru li jekku. Min għada fil-ħodu, għada l-ħad fil-ħodu għalikom li id-dina unek kissibt. Għada fil-ħodu inti titqum u tirringrazzja Alla, grazzi mulej l-fejqan qed jaħdem fija. Għada fil-ħodu inti titqum u tgħidlu grazzi mulej l-finanzi ġejjin. Għada fil-ħodu inti titqum tgħidlu mulej grazzi li din il-battalja jinsa naħroġ minna. U ma mux ħagġat tgħidlu ma tgħid vera smajtni. Imma mulej imma tgħid vera di ħan uħroġ minna. Imma tgħid di vera ħan fiq minna. Għada fil-ħodu għax il-lejla wara service ħadd mur torqod. Sewwa, halleluja, għada fil-ħodu kif tqum tgħidlu grazzi mulej li dak li wetni qed taħdem għalija, qed jaħdem għalija. Dak li wedni qed iseħħ jsir fil-ħajja tiegħi. Anke jekk ma nara xejn, inti mulej fidilu l-kelma tiegħek taħdem dejjem. Halleluja! Amen! Grazzi Ġesu. Fil-ktib ta' Romani kapitlu 4, vers 16. Morru hemm malajr. Għalhekk il-weda hija marbuta mal-fidi. Isimgħuni aħwa, tkun taf kif inti żgur fil-fidi? Kemm minnkom tkun tafu żgur jekk intix fil-fidi? This is very important. Għandkom bżonn tiktbuha jew tagħmluha jew iktbuha jew irrekordja whatever. Irrekordja xejn. Qed nirrekordja aħna bil-YouTube. Iktbuha. Biex tkun taf vera jekk intix qed topera fil-fidi, trid tgħidli fuq liema weda qed iżżomm. That's a powerful revelation. Biex int tkun taf żgur li inti verament qed topera bil-fidi, trid inti tkun taf fuq liema weda qed iżżomm. Kapix? Fuq liema weda qed iżżomm. Il-fidi taħdem mal-weda. Kulħadd jgħidha l-fidi taħdem mal-weda. Mela ma tistax tgħidilha fil-fidi u ma tafx x'wedek. U ma tafx fuq xiex qed tibbaża l-fidi tiegħek. Ħana ngħidilkom aħwa, tibbażax il-fidi tiegħek fuq it-testimonjanza tiegħi. Tibbażax il-fidi tiegħek fuq it-testimonjanza dak taħdejk jew dik ta' warajk jew dik ta' dik. Il-fidi taħdem biss fejn tiġi ibbażata fuq il-weda. U ngħidilkom għaliex għax Alla rabat lilu nnifsu mal-weda mhux mal-feelings. Alla rabat lilu nnifsu mal-weda mhux mal-emozzjoni. Alla rabat lilu nnifsu mal-weda mhux mal-biki. Alla rabat il-nifsu mal-weda mhux mal-frustrazzjoni. Alla rabat lilu nnifsu mal-weda mhux ma' min gerger. Jekk tittara l-qawwa tal-Alla topera fik, trid inti tkun verament bbażat u mibni fuq il-weda. X'wedni Alla? Kemm minnkom salvati? Holiday. Kif taf? Ara ma tmux tgħidli għax inħossni tajjeb. Għax wedna! Għalhekk dak il-ktib jissejjaħ il-weda ta' Ġesu Kristu minn hemm ġie dik l-ewwel Ġwanni kapitlu 2. Fejn tgħidlek dan huwa dak li wedna. Il-ħajja ta' dejjem. Din hija l-weda ta' Ġesu Kristu. Għamilta titlu dak ktib jien. Il-ħajja ta' dejjem. Kif naf li għandi l-ħajja ta' dejjem? Għax wedni. Kif naf li jiena maħfur? Għax wedni. Kif naf li jiena nfejjaq? Għax rajt it-tabib għalli orajt Kolossew. Kif naf li l-kontijiet tiegħi huma mħallsa? Għax wedni. Kif naf li l-Knisja u l-art u dak kollu li Alla għandu għal-Ministeru tiegħu ta' River of Love u ta' Nations for Christ li kollox huwa mħallas u kollox huwa bladejn. Għax wedni. Għax aħna nimxu fuq il-wedin.
Meta inti tgħidina nimxi bil-fidi, ġifirina nimxi fuq il-wedid. Dak fisser. When I say I walk by faith, means I walk based upon what he promised. Għalek jina minix, ħanida bil-Inglis, bil-Malti. That's why I am not moved by circumstances. That's why I'm not moved by what people say. That's why I'm not moved by what I feel. That's why I'm not moved by which government governs our nation temporarily. Because those things change. Għalek minix ma nitċaqlaqx meta nara l-affarijiet jinbidlu. Għalek ma nitċaqlaqx meta nara l-gvern jinbidelu jiġi xejkjat. Għalek ma nitċaqlaqx meta l-affarijiet jidru l-kontra. Għax jiena ħajti ma hija mibnija fuq l-ebda waħda minnhom. Ħajti hija mibnija fuq il-weda ta' Ġesu Kristu. Halleluja. Illum kien hemm poll fuq il-Facebook. Kien hemm poll, taf xi tfisser poll, P-O-L-L. Sewwa poll. Mux Paul Paolo ta' ġifiri, Paul P-O-L-L, Paul ġifiri. U għalu, lil minu ħatti votaw u min ħajtla fil-gvern. Jina taf xie ktibt, JC forever. Ġesu Kristu għal-dejjem. Halleluja. Il-gvern li aħna noperaw taħtu lawa PL u laqqas huwa PN u JC, Ġesu Kristu ta' Nazaret. Halleluja. Amen. Gloria lil mulej. Amen. Mela, vers 16. Gloria lil mulej. Thank you, Jesus. Għalek il-weda hija marbuta mal-fidi. Biex tkun mogħtija bħala grazzja. U hekk tibqa' sħiħa għallu lidu kollha. Mhux biss dawk li jgħixu bil-liġi ma wkoll għal dawk li jgħixu bil-fidi ta' Abraham, il-missier tagħna l-koll, iftakar il-kelma Abraham. Skont ma miktub jiena nagħmel minnek missier ta' kotra kbira ta' ġnus. Missirna qudiem Alla li fih huwa men li jagħti l-ħajja lil-mejtin u li jsejjaħ fl-esistenza lil dawk li ma jeżistix, lil dak li ma jeżistix. Meta ma kellu ebda tama Abraham it-tama wemmen u hekk sar missier ta' kotra kbira ta' ġnus skont ma kien qal lilu. Meta Abraham sar missier? Għajdula, meta Alla sar missier? Hawnhekk x'qed tgħid il-Bibja? Abraham sar missier wara li kellu iben? Ora li libnu fideħ. Le Abraham sar missier il-moment dak li Alla qallu emnu. Jiena u inti, jiena nfejja il-moment li jiena Alla qalli bil-ġiħi tiegħi jinti nfejja, mhux meta t-tabib qalli xi ħaġa. Meta jiena l-kontijiet huma mħallsa, meta Alla qalli jiena nipprovdilek dak kollu li għandek bżonn u nipprovdilek dak kollu li għandek bżonn skont il-glorja tar-rikkezzi tiegħi fi Kristu Ġesu. Halleluja. Jiena naf il-Knisja hija mħallsa, jiena naf il-binja hija debt free u bladejn, għaliex għax jiena nemmen xemm miktub. Thank you, and I will. Amen, hallelujah. Amen. Fejn hija mibnija ħajtek? Alla ma jimxix mal-poplu li jikpi. Alla ma jimxix mal-poplu ktar li gerger. Alla ma jimxix mux ħajċaqlaq għax inti jitħassrek. Alla jimmuvja jitċaqlaq minn fuq it-tron tiegħu meta jara nies bil-fidi. U joperaw. Alla qal. Hemm miktub. Dan li jgħid. Għalix? Għax Alla rabat lilu nifsu bil-kelma tiegħu u mal-kelma tal-wedit tiegħu. Ma rabat lilu nifsu ma xejn iktar ma ħadd iktar. Allura jina u inti naraw dak li aħna rridu u nixtiequ naraw fil-ħajtana meta jiena ħajti bbażata fuq il-weda. Ħaj kien saqsikom hawnhekk wieħed ħafna minnkom laqqas tafu x'għax temnu. Laf li tixtieq tfiq ma tafx li ma weda qed iżżomm. Naf li inti tixtieq tara breakthrough fil-finanzi ma tafx li ma weda qed iżżomm. Naf li inti tixtieq li tara bidla fil-ħajja tiegħek ma tafx li ma weda qed iżżomm. Naf li tixtieq iż-żwieġ tiegħek is-saħħa ma tafx li ma weda qed iżżomm. Naf li tixtieq illu lidek jiġu lura lej il-mulej ma tafx li ma weda qed iżżomm. Mela l-fidi tiegħek fil-qarja għalhekk kien kollu up and down. Hallelujah. Amen. Għalek tmur t-ċekjax għallek il-tabib, għalek tmur t-ċekjax għallek il-professur, għalek tmur t-ċekjax għallek l-avokatu, għallek il-notaru, għallek il-tsija, għallek il-nanna. Għax minn flok t-ċekja u t-medita u t-bazza fuq xar miktub. Halleluja. Ibqa emmen, għajdil dak taħdejk, ibqa emmen. Meta jena u inti nidru qoddim il-mulej l-ewwel ħaġa li ħajjgħid li jekk inti bqajt emmen jgħidlek
fidil, bl-Inglis jgħid well done my good and servant full of faith. Għaddej tiegħi mimli fidi, fidil. Għaddej tiegħi mimli fidi. Halleluja. Saqsi li jekk innifsek dil-mistoqsija. Jiena ħanibqa' nemmen sal-aħħar. Għatnejtukom bis-sejta, jabilek is-saqsija li jekk innifsek illum di. Għax illum il-ġurnata li kemm il-darba tilkom minn River of Love għaddew 5,000 ruħ. U kollha bdew jemnu. Imma ħafna ġġarfu. Mela aħjar issaqsi li jekk innifsek u timmedita int jiena ħanibqa' nemmen. Jiena ħanibqa' mimli fidi. Għalissa forsi tgħidli passa tgħid kif qed iħossni b'saħħti isni qed fuq il-muntanja, mela ħanejdlek jekk ħossok qiegħed hemm fuq, ħanejdlek ġej il-wiet. U fil-wiet Alla tiegħi ma jitbiddilx. Int u jien nitbidlu biss. Alla jibqa' Alla fil-wiet. Darba kien hemm battalja ta' Bellut u nsejt li ma' Jens Keen. Li qalu daw qed jirbħu għax għandhom l-Alla tal-muntanji. Għalhom mela mor iġildulhom fil-wiet, ħalli għandhom jien Alla tiegħu tal-Alla tal-wiet ukoll. Tifhmu? Alla u Alla tal-eżerċti, Alla dak li jista' kollox. Huwa l-istess kullimkien u ma' kulħadd li jemnu. Halleluja. Grazzi Ġesu. Eżda saħu ħanedkom jiena u inti l-iktar l-ar momenti għaju tiegħek meta tnemmen f'xi ħaġa taf x'inhi is-silenzju talla. Kemm minnkom tgħidu baba se laqqas qed nisimgħu l-mulej. Mhux qed ikellimni l-mulej. Kemm minnkom Ġulja dejtu minn żminijiet ta' silenzju talla. Iż-żmien ta' dlamijiet, the dark ages. Għanilkom aħwa. Itallim b'esperjenza u tallimt ukoll mill-iskrittura meta Alla mhux qed jitkellem, Alla qed jitkellem. Moħħkom hawn. Meta inti sejjer din-naħa, mela se nagħti bdejna l-mulej qallek imxi nord, imxi east, imxi west. Jiena bdejt nimxi west. U daqqa waħda l-mulej issa xi trid? Ma smajt xejn. X'tagħmel? Pa' mexi. Mulej, passer, jiena bdejt nimxi l-mulej għax il-mulej kien tani kelma, imma issa ma nafx x'għallej. Mela se ħana nserraħlek rasek, Alla ma biddilx fehmtu. Għalfejn Alla għandu jgħidlek l-istess ħaġa tliet darbiet? Darba biżejjed. Għalfejn Alla jgħidlek biħil. Alla jgħidlek biħil. Imma tgħid vera, għalfejn Alla għandu bżonn jirrepeti. Alla meta jirrepetix il nifsu. La Alla għallek you are healed, don't question it the second time. La Alla għallek you are blessed li inti imbjek terġax staqsija. La għallek inti sejjer fi triq tajba mela ibqa' sejjer. Mhux terġa' tistaqsih. Għax il-moment li inti qed terġa' tistaqsi, hemm ċans li jista' jkun issa bdejt tiddubita. Meta inti kellek dik il-kelma meta bdejt bil-fidi. Qed tifhmu? Mela fejn inti ma tismax il-mulejlek lavi u laqqas va, ibqa' sejjer fejn qallek il-mulej fil-bidu. Amen? Tbiddilix. Halleluja. Aħna qrajna li aħna m'għandniex najjew tajjiex kompli sejjer kif int. Laqbatti triq tal-mulej fejn il-mulej poġġiek u dak li l-mulej qallek biex tagħmel fil-bidu Alla du ma beddilx fehmtu. ħaned eżempju żgħira. Nabħal meta ġieli nies jiġu jgħidu lax il-mulej qalli biex niġi River of Love. Ħanejlek ħaġa eżis aħwa. Jekk Alla qallek biex jiġi River of Love, mhux ħajbiddel fehmtu. Għax Alla ra River of Love illum u ra River of Love ta' sena wara. U anke meta ra s-sena ta' wara wkoll qallek mur River of Love xorta waħda għallej. U jekk knisja oħra li Alla qallek biex tmur għal dawk li qed jara fuq YouTube u jekk knisja f'ordni biblika mela la ma qallek xejn iktar ibqem għax hemm sejjaħlek il-mulej.
Allora, imma ċertu nies jitilqu minn ċertu knejjes mhux għax Alla qallhom, imma x'huma mhux kapaċi jirċievu jew correction, jew għax inkella ovvjament iridu li jridu jagħmlu huma prattikament. That's it, as simple as that. To be honest, kull forma ta' diżobbedjenza dik ita. Titgħamel dak li titin. Fl-aħħar mill-aħħar għax nkun diżobbedjenti għax qed nagħmel li rrid. Ma rridx dak li Alla rrid. Aħfer, ma rridx. Obdi, ma rridx. Murem, ma rridx. Qabel il-kelma ma rridx ma ngħidux. Imma jekk jinnaġġixxi l-kontra, ifisser ma rridx. Memżon, isma' Adam u Eva li Adam Alla ma qallhomx ma rridx nobdi Adam. Sorry, mulej. Adam u Eva ma qallhomx mina ma rridx nobduk mulej. Le, kull ma għamlu l-oppost. X'għamlu allura? Mhux ma jagħmlux allura. Hallelujah. Thank you Lord. Alla jaf li inti ikollok it-tentazzjonijiet biex taqta' qalbek. Alla jaf li jiġi ta' żminijiet biex taqta' qalbek. Alla jaf li inti ħadaddi minn żminijiet ta' dlam u ta' żmien ta' siket. Mintu minn għalik li Alla nasik meta Alla jaħdem għalik. Ħanilkom ħaġa ħwa. U lilek di għandha tgħinek u ssaħralek qalbek. Hemm ċertu affarijiet li inti trid fil-ħajja tiegħek li Alla ma jistax jagħmilhom lek jekk ara. Tidnejlek x'inhuma? Tidnejlek x'inhuma? Hemm affarijiet li Alla jixtieq jagħmilhom u jagħmilhom f'ħajtek ma jistax jagħmilhom hekk f'ħakkata. Ngħidlek għaliex? Waħda. Jista' jkun dak li trid jinvolvi lil żewġek jinbidel. Jista' jkun dak li trid jinvolvi lil boss tiegħek jinbidel. Jista' dak li trid jinvolvi lil martek tinbidel. Allura Alla peress li Alla ma jaqbadx u mhux manipulatur, allura jistenna u jaħdem mal-bniedem, allura int ukoll trid tistenna. Alla forsi inti trid ġobb aħjar u Alla jagħtik l-aħjar. Imbagħad jistenna lil dak joħroġ mill-ġobb biex kif joħroġ dak jirreplace dak li toħroġ inti u lil dak ma jħadeħ xejn ovvjament joħsibu wkoll. Hemm affarijiet li inti titlob il-Alla u għallek yes, amen. Imma in the meantime stenna. U kompli faħħarni, kompli ringrazzjani. Meta Alla qalu lil Abraham int ħajkollok wilt, kellu jistenna. Infatti, ħanilkom aħwa, jekk inti ħatimxi bil-fidi, eżis aħwa, trid tistenna. Hemm affarijiet li mhux tistenna ma tagħmel xejn taqra ma tmux ismawni. Il-Bibja fil-Bibja tistenna ma jfissirx noqgħod hekk. X'inti tagħmel bro? Qed nistenna. Fil-Bibja tistenna ma jfissirx hekk. Fil-Bibja tistenna tfisser hekk ara. Kif inti bro? Oh, halleluja jiena missier ta' multitudni ta' tfal. Kif qed tħossok bro? Oh, nirringrazzja l-mulej nħossni jiena b'saħħti, jiena mbirek, jiena nfejjal. X'idillek minn xi għaddejjin? Oh, glorja l-mulej jiena sejr il fuq u mhux l-isfel. Halleluja jiena l-barka tal-mulej taħdem fija. X'qed tagħmel waqt li tistenna? Mhux qed tistenna imma attiv tattiva il-weda tal-Alla f'ħajtek. Ħanilkom aħwa, il-Bibja tgħidlek li l-kelma tal-Alla hija bħal żerrija. L-ebda ħadd minnkom ma xi darba żara żerrija llum u l-għada mar jaħrat għalqa. Fil-ktieb ta' Mark kapitlu 4, hemm parabola li Ġesu jgħidlek li fuq din il-parabola hija l-paraboli kollha. Ta' fuq xi ġini żerrija. L-ewwel tiżraħħa, u mbagħad is-saqija, u mbagħad din il-żerrija tinfaqa minn taħt l-art imma bħal inti min tara xejn. Inti l-għada fil-għadu mort t-ċekja, di għada ma tal-għacċaw, tejt iż-żerri, tejt il-ġeniz raħħa uħra, jew naqraħħa, forsi ħana qalaħħara, forsi le, dik il-żerrija bħalissa qed tixxarrab qed tiġi mduża. Mbagħad tinfaqa taħt l-art minti għadek xorta ma tara xejn. Mbagħad joħroġ l-ewwel xejdu la ferra, zokk. Minti qed tara xejn. Inti tibda tara fl-aħħar stage. Imma dew ħafna stages hemm 4 stages. Ta' żerrija jekk tmorru taqraw sew f'Mark 4. Hemm 4 stages, imma inti biss tara l-aħħar stage. U peress li aħna ninsew li hemm staġunijiet tal-fidi tagħna, inti minn għalik għax inti ma rajtx l-ewwel ferra mal-ewwel stage, mela mhux qed taħdem iż-żerrija, mela mhux veru daw kollha ċuċati, daw kollha brainwash ta' river of love.
لا الزرية اللي زرعت الله زرع في حياتي تخدم الفيقانة يخدم البركة يخدم الله بخلصها تيوه خسيب كيف حيخلص مش هتيوه خسيب أنا سايلك جاها خسيب للبنية تيو تالريفر اوف لاف ايام خلصة وكمبلوتة هللويا ومش هتخبر الراس ومش هتجسوا في خنجبوا الفلوس اوه ماي جودنس جاجس عليه ينا وانتي كل فلوس يتفخر البلاي ليه ده كله اللي يتمن كومبليتاتيفاخ عليك أبرام شامل أبرام عمل 1 نمبر 1 كونتينوامنت يمدتا الودة الملاي شو ودا كلا نمبر 1 أيهم كومبليت ملا فيرس 18 متى ما كله يبدأ تام أبرام التام ومن ما تتكومبليت من أكثر من 6 كتر كبيرة تجنوس كنت ما كان قال له أنت قال له أكا تكون النسال تياك وما نقص من فيديو ملا كومبلي أمن إمادة الكلمة اللي يلا ويدك أن أسمت جيب قدام عينيه لجسمه كان ميت عشان قدو لحم الميت سنة وميت كانوا كل جوف سعرة إما شاجة انترسنت يا دي أبرام كان يعرف السيتواسيون تيو هي impossible إما شامل أبرام ما عادش ينهارس للimpossible عش ذاك اللي هو impossible هو سجد باش ينبدل وانس البدت الله جت مزروعة يجفيري أبرام ما يجي حاجة اللي هافنا من الكريستيان ما يعملوش من فلوق أدو يخارسوا لي الويدة أدو يخارسوا لي بتدير impossible دي في أتخط معاملاته دين في الفاميلات هي خط أتما كلهم يو دي في الفاميلات هي في الفاميلات هي خط أتما في من ندي ما لاش أنت تعمل أنت اسمعوني يا هوا أنتم تعرف كم منكم تفتكروا في زمن قبل ما جو الموبايل والسمارت فونز كنا ناخذ ريتراتي كنت هو رول وكان يديفلوب أخولك تعرف كان يديفلوب هذاك في الدلام الريتراتي اللي هما تاند بريتسيوزي وما ميموريا تاع حياتك كانوا يديفلوباو في الدلام الله اتيزفلوب شي حاجه اللي انت لا اسست تيماجينا اتيزفلوب شي حاجه في الدلام بخالص عليك فهمت من تشترى وكل ما يريد الله يعلى منك يا جراتسي بولاي لينا مسير تجنوس جراتسي بولاي للدار تاعي هي مخلصه جراتسي بولاي للدين تاعي هو مخلص جراتسي جسو لينا فيا جراتسي بولاي لانك كونتر دا كله اللي في تشركو سانسي تا مدواري لينا بسختي للقوه تاعك تخدم فيا جراتسي للودا تاعك تسخ وسير هللويا على ده كريد وانت بنت ترى شيء يوم تخص شيء داك هو فين تيجي ديفلوبات لقوة تحيتك شغاجة انترسنت في الكتاب تاع النمر كابيتلو 6 اللي قلت لكم كنت بديت نقرا مش نمر سوري جوزوي الاول 6 كاميتلي مروا اقراهم هجيلكم باش اقراو الكتاب كله ففي الكتاب تاع جوزوي مروا وين فيرس 6 كابيتلو 6 ومروا فيرس 10 متى الله اتيما شغاجة في الخياتيك لي قبل في خيتك أتما صارت قبل لا يمين هتخارس لا يمين هتخارس يستيكون لي الله اتيما شغاجة في الخياتك جوردن جمان شيء لما ندول الخط في مالطا فين خارس يستيكون لي الله اتيما شغاجة بريفر اوف لاف لي ريفر اوف لاف ممش كنيس يخرى فين تستد خارس سيترى دوام لوا ملانا سونا معنا يسكن لي أتيام شي حاجة المولاي في الفاميليا تياك اللي ما مش فاميليا أخرى ما دوارك اللي أنت تستيتر دا عملوك ملا ينا حس اللي بخاله يسكن لي الله بخال ما خافنا دراب يعيد في البيبيا ينا تنمى شي حاجة جديدة في الحياة تياك ونوكل تو تخلص لا ولا مما تتخلص بس ليا أتفهم ما الله يعيد البوبلو تاع إسرائيل ويعيد لهم ينا عندي أرض كبيرة عليكم مروا أراخ سوي جزوة والأول أرض اللي أنت أمية بخا هي جيريكو بالمراينا والله يدل اسمعوني يا أخوان جاي المراكل تيا كم منكم تدو تراو المراكل ده أكو ما لا راو هسه مش لا يجي في دي البيبي يرى هسه مش لا يجي في دي
Il-finanzi għarom issa, mux la jiġu fidej. Il-barki għarom issa. Għalix, għax aħna il-fidi tejnek tara issa dak li għadu ma jidirx. This is a powerful concept. Bil-fidi jina winti naraw il-futur, taf? Taf xinu il-futur tijak diri? Il-fuq u mux l-isfej. Mimli barkir u ma jonqsuk xie. Infejja u meħlus u mux makkas u oppressat. Nakku il-futur di. Jina naqra xorti, jina naqra l-futur. Alla ta' il-ġizem ta' Kristu, il-qawwa jaraw il-futur. Il-fidi tara l-futur. Alleluja. Gloria lil-mulej. Amen. Mela Alla għal l-Izrael għallhom morru għandjar talikom u tiġġa tajtilkom tiġġa tagħkom. Imma kellhom jimxu, kellhom jaqsmu baħħar. Alla fired dak l-ilma qoddimhom, mod mirakolus. By the way, kontu tafu li Alla ovvjament, jekk taqraw il-Bibja, mhux il-Mose biss u l-poplu Izrael biss darba qasam il-baħar. Mill-inqasem 3 darbi fil-Bibja fejn jisema u qasam il-baħar il-mulej. ħafna drabi ma dejjem jinstema' Esodu. Però qasmu għal Ġoswe. Qasmu wkoll għal profeta anzi 4 darbiet. Elija u Elisej. Il-baħar jaqsamu. Mela Alla kapaċi jaqsam il-baħar għalik. U jrid jaqsam il-baħar għalik. Għax Alla jrid jagħmel lilek it-trofew tiegħu fuq din l-art. U jħarsu lejk u jgħiru għalik il-ġnus. U meta jgħidulek kif u kome, tgħidulhom ħanejdilkom b'xaħat. Ġesu Kristu ta' Nazaret. Halleluja. Amen. U Alla għalilhom morru u waħtfu l-art. Kolla jatakum. Meta mbagħad Alla bat iż-żewġ xejdulhom spiji, żewġ spiji, il-Ġoswe u l-Kaleb. Dak kienet dan xi spija. Mela dawk kienu żewġ spiji oħra, ma tgħidilx iskrittura xi nisimgħu, skużawni. U ġew lura u żammithom waħda prostituta Ahab. Jew Rahab, għax insejt nfakar. Rahab. Jista' jkun ġejja minn hemm dik il-kelma minnant, mela Rahab. Tassew, just a thought. Sewa Rahab, kienet Rahab. Sewa, u niżammetom id-dar, wedwa għaltilhom il-poplu kollu huwa imġenen imwerwer bikom għas-sema u kif Alla fetaħ il-Ġordana likom u qasam il-Ġordana likom u semaw bil-qawwa tal-mulej tagħkom u kulħadd imwerwer bikom. U insomma, niżammetom għandhom għanda ennito, morra jidilkom, jina mort il-gżira. U mort nevangelizzaw, kien hemm dar kella prostituti, għalu li ħanżomok għandi. Sawa sa kemm jgħaddi dal-marċa hawnhekk biex imbagħad tista' tmort evangelizzaw li ejwa pasta mhux hekk nagħmlu. Immaġina għalkom f'kużi, poġġilkom naqa' fis-sitwazzjoni. Sawa? Insomma, daw ħarbithom, enithom. Mbagħad il-Bibja tgħidlek, Alla jgħid il-Ġoswe, jgħidulhom ejt il-poplu issa imorru jduru ma' Ġeriko. Jiena mort dej Ġeriko, għalmenu fejn jgħidu kien hemm Ġeriko. U il-ħajt ta' Ġeriko kien tant kien kbir il-ħajt ta' Ġeriko. Il-Bibja tgħidlek li anke l-karrijiet tista' tmur fuq dan il-ħajt kien tant kien kbir ara kemm kien wiesa. 2 lane. Praise the Lord, hallelujah. Mela tal-Mars issa saret aħjar, issa saret fuq. Sewa, kienet 2 lane u l-Bibja tgħidlek li Alla għallhom xi ħaġa biex ma jimmissjawx l-art imwada tagħhom. Isimgħuha. Alla jgħidilhom, qed il-poplu li ma jmurx jazzarda jiftaħ ħalqu u ma jimxi madwar il-ħajt. Ara ma jgħidux kelma din il-verżjoni tiegħi. Ara ma jgħidux kelma żejda. Ejdilhom ma jgħidu xejn. Għalhom mbagħad kif taslu hemm, għandkom 7 ijiem idduru kull darba dawra
mal-belt u tromba. Ara bat mhux tgħid kelma żejda. Allum bat fis-7 jum għallu duru mal-belt 7 darbit fl-istess ġurnata. U għallum bat meta kif ngħidilkom jien, bdew doqqu trombi u bdew għajtu faħru li l-mulej kemm tifilħu. Eżi saħwa ħanilkom aħwa. Ħafna mill-Kristjani u jista' jkun xut minnkom, Alla jrid iwaslek biex inti tara il-bini jiġġarraf qudiemek, il-problemi jiġġarraf qudiemek, imma dan l-sin qed jalqek għax għandek il-sinek twil. Allura u tgħid il-ħmerijiet, u tgħid ċertu affarijiet li lilek qed jorbtuk u qed jitfawk fin-nasba. U minflok, u inti tispiċċa tgħid għaliex Alla, meta Alla tgħidlek in stess qed torbot lilek innifsek bil-sinek, Proverbi 16 vers 3. In stess se twaqqaf għajb lilek innifsek. Għax jiena għedlek x'għandek tagħmel, faħħal il-mulej, irringrazzja l-mulej, itkellem iddikjara l-weda tiegħu, tħares lejn il-ħitan, tħares lejn iċ-ċertifikati tal-mart, tħares la xejlek li dak u xejlek, inti ħares biss lejn il-weda. Għax il-fidi, dak li għandek bżonn int, kieku se tajtulek it-tabib tajulek diġà, kieku se tajulek l-avukat tajulek diġà, kieku se tajulek il-flus, kieku diġà tajtomlok imma dak li għandek bżonn inti nista' tajulek jien, imma permess li inti żomm għajnek fuq il-weda u tiddikjara biss il-weda u xejn iktar. Għajlkom jiena u inti taf x'aħna ngħidu aħna l-iskrittura tgħidli aħna suppost nimitaw il-Kristu. Nista' ngħidilkom li ħafna Kristjani minn il-sinhom ma jimitawx il-Kristu assolutament xejn. U l-Bibja tgħidlek li ħafna drabi l-bniedem li jitalla taf biex jidneb bil-sinu. Qabel illum ma dekx tisraq, qabel illum ma dekx tmur tikkommetti adulteru, jew tipprova toqtol jew tajjar, imma l-sinek għadu jillimitaw. Allura peress li mal-abbondanza tal-qalb jitkellem il-fom, inti l-weda tiegħek kontinwament tobżaqa. Qed tifhmu aħwa? U Alla kien wise bħal dejjem biex jgħidu lil-ġażweqejt il-poplu biex ma jparlawx żejjed u ma jgħidu xejn. Halleluja. Ħajkom xi ħaġa ħwa. F'dan l-istaġun Alla qed iqajjem likely. Jiena u inti fil-Bibja ħafna drabi nissejħu għajkla. Kontu tafu għajkla? Kemm minnkom halleluja tridu tkunu għajkla kif Alla jridi. Issa nisimgħuni xi ħaġa. Mela interessanti, smajt storja tal-bajt tal-ajkli. Il-bajda, meta l-ajkla tbit il-bajda, ġili, kemm minnkom tifhmu bil-bajt tal-ajkli. Jew tat-ġiġ. Ma nisimgħu ġi lezzjoni tajba di minna. Peress li Alla jgħidilna li aħna ajkli, mhux xi tiġġieġa jew xi dundjon. Xi ħaġa interessanti, taf li hemm lezzjoni mill-bajt tal-ajkli. Ngħidilkom x'inhi? Mela aħna nissejħu ajkli. Alla qed jipproduċi fik ajkla. Mela jiena u inti l-bajda tal-ajkla. Sewwa, jew Alla ta' kweda u dik hija l-bajda li Alla wedek. U inti l-ħin kollu sejħ l-ajkla, ejja nfataħ! U tak tkilha. Toqgħod tektek il-bajda. Għanilkom aħwa, jekk inti verament temmen li Alla seħlek biex kun ajkla, il-bajda tal-ajkla tuħu żmien biex tfaqqas. Pero jekk inti trid li xi weda ssillek malajr, inti ħatkun tiġiġa minn flok. Għax believe it or not, il-bajda tal-ajkla fin-natural sewwa meta nagħmluha parallel, tieħu madwar 35 jum biex tfaqqas. Il-bajda tat-tiġiġa tuħu biss 22 ġurnata. Għodu attenti ma tmorrux tweldu t-tiġiġa fil-ħajja tiegħek minn flok ajkla. Jekk inti trid twelled tiġiġa, oqgħod ħabtilha tal-bajda. Oqgħod taqlibha dawwara. Tat-tiġiġa l-bajda ssir malajr. Jekk Alla qed jipproduċi fik ajkla, ħajjuħu żmien. Għax iridek titgħallem ittir kontra l-irjaħat u r-rwiefen kollha u mhux biex ittir kontrihom imma fuqhom. Għax l-ajkla ttir fuq.
Halleluja, fuq il-maltemp. Imma qed jieħu żmien. Allura ħalli l-Alla jaħdem fik. Tax qalbek waqt li tkompli tagħmel il-ġid, kif rajna Galatin 6 vers 9. Twiqafx tiġi l-fella u xi. Tiqafx taqra l-Bibja. Tiqafx faħru l-mulej. Kompli għax il-bajda tiegħek anke jekk inti ma tarax iċċaqlaq. Anke inti ma tara l-ebda tiktika tismaħħa ġa fija. Imma lajkla qed issir. Inti lajkla li qed issir. Halleluja. Jekk inti ma tiġ kun tiġiġa, fil-każ faqqast malajr. Għalhekk iktar jiklu t-tiġiġi milli jiklu li lajkli. Halleluja. Kulħadd jgħid il-weda tal-bulej, isseħħu sin fil-ħajja tiegħi. Anke meta ma nafx x'inhu għaddej, anke meta ma narax x'inhu għaddej, Alla qed jaħdem għalija minn wara l-kwinti. Għamel li ħalli l-kelma tal-la biex li iċċaqlqek. Tħalli xi ċirkostanzi ċaqlquk. Eżis aħu ħanilkom xi ħaġa. U ħadd ma jieħu għalih ma ħanirreferi għal ħadd. Però niċċassa b'ċertu waħwa kemm ħanejdlek il-Alla ma jħalluhx jaħdem ma jkla fih ta' jew fija. Tiġi naqra żiffa ta' politika, tibda tara t-tiġi faqsu. Likely itiru fuqhom dawn l-affarijiet. Għax niftakru li Alla li poġġili il-fuq minn kull seta, minn kull ħakma, minn kull gvern. Jekk inti tħassok li qed ngħid għalik, qabli veru qed ngħid għalik. It's time to become an eagle and stop acting like a chicken. U jekk ħadd għalik iktar milli hekk, vera tiġiġa. Għaliex, għax likely ma jaħdux għalihom. Mela issa minn mhux ħajġi issib li ġej mħabba fek, ħanibqgħu biss likely, it-tiġiġ telaq. Ejja nikbru aħwa, ejja nikbru u nkunu likely li Alla sejħilna biex nkunu. Amen. Jekk mhux amen, ejlu amen. Alleluja. Grazzi Ġesu. Alla talab l-Iżrael biex jagħmel xi ħaġa li tidher impossibbli. Meta Alla jaħdem fik, Alla ħajrekjedi minnek xi ħaġa li tidher impossibbli. Li mhux bis-saħħa tiegħek, ma bis-saħħa tal-mulej biss ħadd twettaqha fil-ħajja tiegħek. Halleluja. U inti jekk tittara l-weda tiegħek tal-mulej jagħmel bħal Abraham. One, kompli emmen. Waqt il-maltemp, kompli emmen. Kompli baża l-fidi tiegħek u ftakar xwedek il-mulej. Number 2, tħares lejn iċ-ċirkustanza, tħares lejn il-marda, tħares lejn iċ-ċekk, tħares lejn il-kontijiet, tħares lejn il-familja. Number 3, faħħar lil-mulej. Irringrazzjah qabel għadek ma rajt xejn. U number 4, ifraħ li dak li wedek ħajseħħu jsir għax la wedek il-mulej dak li wedek żgur ġej. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Illum kien messaġġ biex ninkoraġġikom għax hekk il-mulej jrid biex inħeġġiġkom li jiena u inti imsejħin biex nkunu għajkli. Jiena u inti msejħin biex intiru kontra r-rieħ u r-rifnu tal-ħajja. Biex jiena u inti ma nħarsux lejn iċ-ċirkostanzi. Biex jiena u inti ma naqtawx qalbna u nkompli nagħmel il-ġid. Biex jiena nkompli nagħmel dak li huwa sew. U
xi ħaġa bl-Ingliż tgħidha isbaħ. Għax bl-Ingliż tgħidlek let us not grow weary while we're doing well, for in due time you will reap. You will reap. I will reap. You will reap. Int ħataħsad. Mux forsi. Mux kustjoni jekk intix ħatara l-weda. Il-kustjoni hija li meta ħatara l-weda. U jekk inti tikkontrolla dan l-sin. Jekk inti żomm għajnejk fuq il-weda tal-mulej. Jekk inti tkompli tfaħru. U temmen dak li qal żgur ħajsir fil-ħajja tiegħek dak li qal li se jsir. Amen. Għalhekk għodu attenti il-kumpanija li tagħmilha magħhom. Għodu attenti x'qed taqra u tisma'. Għod attent meta tara ċirkostanzi madwarek. Jekkux il-rad, jekkux il-bart, jekkux il-xita, jekkux terremot, jiena mibni fuq il-pedament li ma jitħarrek għad. Halleluja. Li ma jċaqlaqni xejn. Lilek ma jċaqlaq xejn. Għax jiena la il-gvern ma għamilni min għamilni. La il-flus ma għamluni min għamluni. La il-bniedem ma għamilni min għamilni. Jiena ta' Kristu mill-bidu sal-axħar kull ċellola ta' ħajti mimlija bl-anointing bid-dilka ta' Spiritu Santu. Halleluja. Amen. U meta jiena u inti noħorġu minn din il-ħajja bl-għajnu Alla bil-glorja tiegħu, jiena u inti ħanidru qudiemu u jgħidli well done my good and servant full of faith. Għaddej tiegħi mimli fidi sal-aħħar. Praise and worship team, come, hallelujah. Thank you, Jesus. Amen, aħwa. Gloria li l-ekum l-qaddis. Mbaxxu rasna. Thank you, Lord. Kemm minnkom tgħidu li pastor kelli bżonn nisma' din il-kelma tħossok inkoraġġut. Lejla, tune your focal glasses. Fiex, lej xie ċed nħares jien fil-ħajja tiegħi. X'qed inħalli jimmotivani fil-ħajja tiegħi. Fittix lin-nies tad-dinja biex jaqblu miegħek mhumiex ħajfmuk. Tippretendix li ħajfmuk. Mhumiex imsejħin biex jifmuk. Amen. It-tazza inti dejjem tara nofsa vojta jew nofsa mimlija. Il-bniedem tal-fidi jara t-tazza dejjem nofsa mimlija. U iktar ma tara mimlija iktar tintella. Għaw ċertu kristjani li ma nafx li ma kristjanizmu qed jippratikaw li kull ma jaraw hija negattiv. Imma ngħidlek għaliex, għax mhux qed iħarsu lejn il-weda. Qed iħarsu lejn ċirkostanzi. Imma jekk jiena u inti nħarsu lejn il-weda, dak li what you'll see is what you'll be. Dak li inti tara iseħħ fil-ħajja tiegħek. Għalhekk inti titqgħod attent fuq xiex tiffoka, because what you focus upon will develop in your life. Dak li tiffoka fuq jiżviluppa f'ħajtek. Amen. U jekk inti għaddej minn żmien ta' ħajja fej għadek forsi m'intix qed tara l-weda tal-Alla. Jew tħossok li Alla nesik, number one dik neħħija minn moħħok mill-pendament minn moħħok Alla m'għandux amnesia Alla mhux ħajnetik żgur. Sewwa, imma t-tieni ħaġa hija li anke jekk taħseb li Alla nesik jew minti tara xejn Alla xorta jaħdem għalik. Alla jaħdem għalik wara l-kwinti. Alla jaħdem għalija. U grazzi mulej, anke meta mmur norqod il-lejla u nanna miegħi li mħadda. Amen. Taf x'qed jagħmel Alla? Qed jaħdem għalija. Qed għajjem nies biex is-saltna tiegħu tkompli tinbena. Qed għajjem nies biex il-binja tiegħu tkompli tissebbaħ u tisbieħ. Qed għajjem nies biex jagħtu u jagħtu donations. Alla jagħmel dak kollu, mhux Gordon Ġemmanxi. Jiena nħobb ngħidha dal-kliem, when it is God's will, it is God's bill. Amen, ftakir dik. Hallelujah. Thank you, Lord. U meta l-għadu, meta jinnaf, tala xaħat, illa l-lu, issa kif ħammorru fil-finanzi. La, għaxej. La, għaxej. Għalija test ieħor. Jina fuq xejn nibbaża. Fuq Mr. So-and-so and Mrs. So-and-so. Tidaħsibu għalli jintkom biss ikolkom it-test tal-fidi.
Halleluja. Imma ħanejlkom aħwa, jien nimxi mal-mulej kemm 25 sena. ħanejlkom xi ħaġa sabiħa, testimonjanza dak li tilkom il-lejla kemm importanti li inti tkompli temmen, kompli tiddikjara, tfaħħar il-mulej anke meta m'inti tara assolutament xejn anzi il-kontra. Meta kont rejma jiena wasalt rejma, u l-mulej kont qedlu mulej jiena ma rridx immur naħdem waqt li sejr il-Bible College. Għax il-Bible College kien mit-8 sa xi 3 ta' wara f'sinar, jekk imur bil-healing school u prayer school b'kollox. U niftakar ġieli qedtilkom dil-istorja, ma ħanilkom il-punt tal-lezzjoni tal-lum. Mort, tafu l-istorja, ħafna minnkom tafu l-istorja kif Alla provdi li b'mod supernaturali biex jitħallas il-Bible College in full plus bil-flus extra fil-kont. Imma niftakar meta mort hemmhekk u ħabib tiegħi jismu Miguel Arsi u l-mara tiegħu Pamela, illum għandhom 4 tfal, 4 subin. Meta kont qed ngħix magħhom għalli ħanżommu ġimagħtej. U jiena f'ġimagħtej ħsibt li ħansib fejn noqgħod u għaddew ġimagħtej, għaddew 3 ġimgħat, għadda xahar, għadda xahrej, għadda 3 xhur, għaddew 4 xhur kont se sar l-aħħar ta' sena. U ġi fuq daħija, issa da jħobb il-mulej, raġel tal-fidi. Ħanejlek għamel 4 xhur jimxi bil-fidi miegħi. U kien għadu kif iżżewweġ frisk. Halleluja. U għalli, ġiwu fuq wara 4 xhur. Għalli bro, għalli inti żgur smajt mill-mulej. Believe me, ma ħadtix kontra tiegħu. Come on. Għadu jiżżewweġ miskin offri li kamra ġimgħa għamiltu 4 xhur. Ma kontx pastasa bħal xi ħud. Kont innaddaf warajja. Kont nejn fil-kan fid-dar. Sewwa, kont inżomm dak li nagħmel jiena pinna. Anyway, insomma, mhux għax għamiltulhom xi pjaċir, imma huwa dmieri. Imma anyway, apparti minn hekk, u niftakar ġi fuq għalis ma braw inti żgur smajt mill-mulej. Għalli mhux taħsibx li għandek bżonn tmur issib biċċa xogħol u taħdem. U dak il-ħin għax miskin, bis-serjetà, ma ħadtix konta tiegħu, għandu raġun. U jiena niddejjaq ma rridx nagħti l-impressjoni li mis-seba' noħodlok lid, għax hekk qisni dert fidi, għalkemm jiena ġenwinament kont qed nfittex. Imma peress jiena ma kellix ġob, jiena kont qed nemmen lil Alla, I was believing God for a free place. Biex nemmen noqgħod x'imkien b'xejn. U meta għalli hekk, allura jisni hekk ġitni diqa. Tgħid imma veru, forsi mulej, immissjajtek vera, forsi jien immissjajtek, allura forsi qed nimmaġina u għall-ewwel darba f'ħajti bis-serjetà qed ngħidilkom. Bis-serjetà qed ngħidilkom. Qisu l-mulej qabad biċċa ċaruta mxarba. U għamel li kala, pla! Fuċċi. Hekk ħassejtu bis-serjetà, jisom mill-ewwel, pla! Wake up! U dak li meżat nisma' don't you dare stop believing me now. Ara ma jfettilek xtieqaf temmen issa. Taf kemm kont il-bot mill-art imweda tiegħi? Ġimgħa. Qabel ma rajt il-weda, ix-xitan kienet ixomma. Ġejja weda kbira. Qed ixomma, daħħal dal-waqt jidħol f'dar, daqsiex, bxejn, kollox imħallas, bxejn, għal sentej, mela ħan nipprova naqtalu qalbu ġimgħa qabel. Għal naqqa missjajtix minn. U l-Ispiritu Santu għalli don't you dare stop believing now. Kontinni sena u nofs niddikjara li l-Bible College huwa mħallas full li għandi fejn noqgħod bxejn, halleluja, biex jiena ma nimmissjax atra anointing li ħirġa minn dak il-pulptu tar-rejma u ma missjax xejn. U wara ġimgħa jiġi fuq persuna ta' fuq dettalji tal-istorja. U jiġi li tista' tiġi toqgħod fid-dar tiegħi u tħallas xejn. How close are you to your promised land?
Għalhekk Alla jgħidlek jiena ma nifraħx f'dawk li jerġgħu lura. I will not delight in those who shrink back from their faith. Pastor, inni nemmen 5 snin. Kompli jemmen. Inni nemmen 10 snin, pastor, inni niprofa biex nħeles. Pastor, tajt qalbi. Kompli jemmen. Pastor, inni nemmen u niddikjara u għandi u ġieħ ma ġismi kollu. Kompli jemmen. Għax int ma tafx kemm inti close biex tara dik il-breakthrough. Kompli jemmen. Halleluja. Ħajlkom storja ta' miraklu kbir. Number 1, intom tafu ħafna minnkom tafu li jiena u l-mara tiegħi ma setgħux konna tfal. Ta' 40 sena l-professur Alla ma għandkomx ċans għal tfal. U tafu l-miraklu tal-mara tiegħi u tiegħi meta għamorna għand il-professur għattila ħanel, babe, il-professur ma jafx x'nafu aħna. We've got some inside information. Illum, biex naqta l-istorja fil-qasir, żewġ tfal jiswew daqs midej. U ħanejdilkom tidu tisimgħu it-tfal tiegħi jitolbu, Il-bieraħ jiena kull nhar ta' ġimgħa niġi għat-talb. U peress li bdejt inħoss ix-xita iħabbat li wasal iż-żmien biex timrad. Għax taf li huwa dak l-istaġun li ħafna bħassa morda, allura immislilek. U naf li kien hemm żmien fejn kont ngħid dak iż-żmien ta' ħafna mart bħalissa mela wasal żmien. Imma le m'għamilx hekk. Ħadd ħsibi mill-lat naturali, iva. U dak ukoll prinċipju fis-saltna. Tittu ħsieb innifsek tistrieħ. Tistrieħ huwa parti mis-saltna, Brother Mario. Strieħ. Sewwa Aziz, brother u ħija li ningrazzja Alla minn qalbi għalik. Imma strieħ għax jekk jiddajjef ġismek hemm ċans jiddajjef l-ispirtu tiegħek. Strieħ. Issa u mort id-dar il-bieraħ u għamilt sija talb. Ma missjajtix. Tgħidli kull jum nitlob kollu nitlob in-tanks ta'. I don't actually stop praying, in fact. Għax I'm constantly fi communion mal-mulej. Imma milt u qabbat it-tfal tiegħi jitolbu miegħi. U bdejna nikbu taħt il-qawwa tal-Alla flimkien. U t-tifel tiegħi it-tfal tiegħi jiddikjaraw il-kelma tal-Alla u jiringrazzja sija. U bdejna jitolbu għalikom. It-tfal tiegħi jitolbu għalikom. Dawk ma tfalli il-professuri kieku ma jżistux. Pero għanikom miraklu ieħor, għax tgħidli hija dak ġieli isma' mela ħanilek waħed kbir xxon. Mara li dejjem ixtaqet ikollha tfal, bħal ħafna. U l-pastor Alla dak li kellimkom jiena fuq illum qal il-pastor lil dil-mara. U għaddew sena, għaddew sentej, għaddew tlieta, għaddew 4, għaddew aħwa ħafna snin. Imma dil-mara u r-raġel tagħha komplew jemnu jiddikjaraw il-kelma u jibbażaw il-fidi tagħhom fuq xem imwijat. Darba minnhom jidħlu l-Knisja u darba mhux iktar jiddikjaraw li huma pregnant, imma din id-darba mill-mara bil-bomba f'saqqa. U twellet twins wara 20 sena. How many blessings and promises of God have been aborted because we gave them a timeline? Kemm wedit Alla ġew abortjati għax ma seħħx sa Jannar, għax ma seħħx sa kemm kelli 40, għax ma seħħx sa kemm kelli il-karozza. We're talking about God Almighty, with whom nothing is impossible. Illum aħna għandna binja art. U fi kemm il-binja rajna, kemm l-art rajna.
L-istess sart illum li aħna fija. Li niddikjaraw nemnu li għam xalsa totalment u għam nis jatira fuq YouTube kaj s-sapporti għawna u għalla tikelmek biex jissapporti dak ix-xogħol. Din l-istess sart. Alla għamel miraklu. Kemm il-mirakli rajna? 25 sena nena fil-mulej nimxi miegħu qatt ma gideb darba, qatt ma rajt il-mulej falli f'dak li wedni. Hemm wedit li għadni ma rajtx u rrid nara u qed nara. U jekk inti ma taqtax qalbek waqt li tkompli tagħmel is-sew, waqt li kulħadd jgħidli mhux ħanaqta qalbi. Ejda mhux ħanaqta qalbi. Waqt li ħankompli nagħmel dak li huwa sew. Għax ġej żmien. Mhux forsi, imma li jiena ħanaħsad il-wehda tal-Alla. Dak li wedni fil-ħajja tiegħi. Halleluja. Amen. Kulħadd jolli idea. Għax hawn xi ħadd illum wasal il-bajda tiegħek biex tfaqqas. Dilka tal-Ispiritu Santu qiegħdaw. Jekk inti qed kliem li jista' jkun li nikkit l-Ispiritu Santu u li għandek bżonn inti żrajt żgħiraħ madwar dik il-weda li qed joħonqu dik iż-żerija tal-weda huwa żmien li taqra dawk iż-żerija minn madwar dik il-xitla. Halleluja. Ispiritu tal-mulej taw. Jien Alla tal-eżerċti. Jien li noħloq il-bnidem. Xemm impossibbli għalija jgħid il-mulej. I am the God of all flesh. Is there anything too hard for me? Anything? Malta hija ta' Ġesu Kristu. Ma pastor, ma tanċaw Kristjani. Malta hija ta' Ġesu Kristu. Malta wawdex. Għada pitada jara meta Alla. Imma fil-gvern għat ikun hemm Kristjani. U dak il-ħmiġ kollu li ġi miżruħ għat tiġi maqluħ. U niddikjaraw niprofetizzati immarkawa sagam badin id-dinja. Dak kollu li ġi miżruħ li huwa mid-demonju għat li tiġi maqluħ kollu f'isem Ġesu Kristu. Kollu. Kull forma ta' ġustizzja tiġi maqluha mill-eruq. Għax dak li jibqa' huwa biss dak li jgħid Alla. Ibqa' kollox van u temporanju. Kollox. Jekk inti llum qiegħed hawn u tgħidli pastor jiena smaj dik il-kelma u rrid nibda nibbaża ħajti fuq il-weda ta' Kristu. Tas-salvazzjoni u tal-ħajja dejjem. U llum irid nagħti ħajti verament lill-Alla. Illum irid nibda vera relazzjoni ħajja ma' Kristu. Jekk dan il-persuna hija int u għadek din l-għażla qatt m'għamilta, illum huwa żmien li inti tibda tgħid mulej. Minix ħanibni ħajti fuq ir-ramel, imma ħanibni ħajti fuq il-kelma il-blata eterna tiegħek. Jekk dal-persuna hija int, u għall-ewwel darba tagħmel din l-għażla għolli dejk fejn inti. Għolli dejk wan, halleluja, grazzi Ġesu min iktar, għolli dejk min iktar. Grazzi Ġesu hawn iktar, grazzi Ġesu. Glorja lilek mulej. Tgħid li passi jiena diġà Kristjan. Ismawni. Jalla kollha kemm inkom vera Kristjani. Però kif jiena għedtilkom fil-bidu tal-messaġġ, kif inkejjel jiena jekk kienet nimxi verament bil-fidi. U jekk jiena biss bil-fidi nista' noġob Alla, kif nista' nkun żgur qed noġbu? Billi nkun żgur li qed nibni ħajti fuq il-wediet tiegħu. Daw kollha li għolejtu jdejkom għala għajnejk u għajdi talba warajja s-stess. Għala għajnejk u għajdi talba warajja. Ejda minn qalbek. Ejda daqs li kiku kien din kienet l-aħħar talba li ħatejt qabel ma tmut u tidħol fil-glorja. Ejda warajja s-stess. Misri Qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu.
Grazzi tal-kelma tiegħek. Mulej qaddis. Aħfilli fejn jiena nqastek. Fejn jiena dnibt kontra tiegħek. Inti sejjaħtli biex nkun ibnek jew bintek għażiża. Aħfilli fejn jiena ddubitajtek. Ma bbażajtx ħajti fuq il-wedid tiegħek. Ġessu. Min qalbi nemmen li inti leben tal-ħaj. Li inti mittalija fuq is-salib. U li permess tal-mewt u l-qawmin tiegħek jien salvar. Dan mhux bis-saħħa tiegħi, ma bil-grazzja tiegħek. Ġessu ibn al-ħaj salvani. Aħfil id-nubieti. Għamel minni ħajja ġdida. Għamel minni trofew li meta inti tħares lejh ġiblek glorja u nur lill-isme. Mulej qaddis, nirċivi l-maħfra tiegħek u nibda ħajja ġdida f'ħajti. Grazzi Ġesu. Minix ħanħares lura, minix ħanerġa' lura, imma nħares il-qudiem u nżomm għajnejja biss fuq il-wediet tiegħek mulej. Nimxi bil-fidi, mhux biċ-ċirkustanzi dak li nħoss u xejt il-bniedem. Nimxi biss fil-fidi mulej. Grazzi tal-li smajtni. Millum il-qoddim mulej, nibda din il-ħajja ġdida tal-fidi, ibbażata biss fuq il-kelma u l-wediet tiegħek. Grazzi. Millum il-qoddim jien persuna ġdida, nibda ħajja ġdida, imbirka u mimlija bil-preżenza tiegħek mulej. Nagħti glorja u tifħir minn qalbi u missir fisem ibnek għażiż u s-Sitt tiegħi Ġesu Kristu ta' Nazaret. Halleluja. Amen. Glorja mulej. All YouTube viewers, God bless you YouTube. Narawkom għada fil-ħodu l-ħat. Narawkom l-erba li jmiss, u s-sibt li jmiss. God bless you YouTube. Ciao, ciao, garad. Kulħat iqum bil-wifqa. Jekk inti